L-Orkestra taż-żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea li hija waħda mill-ikbar fl-Ewropa u l-ikbar waħda li qatra pajjiżna tat spettaklu fl-okkażjoni tal-ftuħ uffiċjali tax-xogħol ta' Renzo Piano fi Pjazza Teatru Real fil-Belt Valletta tal-ħamis filgħaxija. Dan il-kunċert li sar taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta George Abela kien l-ewwel wieħed li din l-orkestra tat f'Malta, kif ukoll l-ewwel kunċert sinfoniku fuq skala kbira li sar fi Pjazza Teatru Real. Dan is-sit għandu storja kbira li hija msejsa fuq kontroversji lokali tal-passat u l-preżent. Għal dan, is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera fil-waqt irrefera għal ktieb Meta nħaraq it-teatru li romanzier Malti Giuseppe Gallia kien ippubblika fis-sena 1946 u li silta minnu inqrat minn Manuel Kauki matul is-serata. José Herrera saħaq li Pjazza Teatru Real se sservi biex tospita l-attivitajiet relatati mal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fis-sena 2017 kif ukoll dawk tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura is-sena ta' wara. Qabel beda l-kunċert kellem ukoll il-kap eżekuttiv tal-orkestra Marshall Marcus li ddeskriva lil Malta bħala post mill-aqwa fejn jistgħu jiltaqgħu għal kollaborazzjonijiet kulturali tal-Unjoni Ewropea. Fid-diskors tiegħu huwa ħabbar li t-tenur Malti Joseph Calleja kienet jingħata l-Great European Award. Il-kunċert taħt it-tmexxija ta' Surmast Krzysztof Urbanski sar ukoll bħala ċelebrazzjoni fl-okkażjoni tas-Sena Ewropea taċ-ċittadin filwaqt li ġab ukoll fit-tmiemhom l-attivitajiet tal-Malta Arts Festival.